Insemmilkom jien Patri Marcello Ghirlando nistedinkom għall-aħħar parti ta' din is-sensiela kwarta mal-kelma. Sensiela illi matula provajna nagħtu titwila qasira b'riflessjoni u meditazzjoni fuq il-Vanġeli tal-qawmien ta' Ġesu minn bejn l-imwiet, id-derijiet ta' Ġesu lin-nisa u lill-Apostli. Ekku flimkien terraqna kemm il-Vanġelu ta' Mattew u Marku kif ukoll Luqa u anki l-Vanġelu skont San Ġwan. Illum fl-aħħar parti nixtieq nagħti titwila lil dak li jgħid Pawlu fuq id-diversi derijiet tal-ixxoxt lill-apostli tiegħu. Ekku, ma bħalma nagħmlu s-soltu nixtieq nibda b'talba ċkejkna. Missier, għatini l-għarfien tal-iskrittura imqazza. Femni permezz tagħha il-ġmiel ta' mħabbtek li tmexxi mhux biss poplu wieħed imma l-bnedmin kollha, lejk u lejn Kristu ibnek. Għamel li bħal Marija u l-qaddisin l-ispirtu tiegħek ibiddel l-għarfien f'talba kontinua u nikbru fil-għarfien tal-kelma biex insiru tassew dixxipli tal-erf qaddis tiegħek. Amen. Ekku noħorġu mill-kuntest tal-Vanġeli u mmorru f'waħda mill-isba' ħitri ta' missierna San Pawlo u ittra lil Korintin. Imma qabel ma miss dan it-test meħud mill-ittra lil Korintin nixtieq naqra ftit vrus mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. It-tħaġġir ta' Stifnu, il għaliex ftit qabel ma jmut Stifnu jitkellem fuq viżjoni li kellu tal-Kristu ħaj, allura tal-Kristu irxoxt bil-qiegħda fuq il-lemin ta' Alla. Jekk aħna niftħu il-kapitlu 7 tal-ktieb tal-Atti tal-Apostli nindunaw illi fih diskors twil li jagħmel San Stifnu fis-Sinedrju. Diskors sabiħ immens fejn li kieku kellna nasruh Stifnu jakkuża lill-kbarat Lut tal-li huma kienu destinatarji tal-grazzja ta' Alla permezz ta' Mosè, permezz tal-liġi, permezz tal-Patt, permezz tat-Tempju. Imma sfortunatament bir-rifjut tagħhom ta' Ġesu huma kienu waqfu kif jgħid Stifnu stess lill-Ispirtu Santu. U din timla il-qlub tas-semmija tiegħu b'rabja kbira. Isimgħu x'jikteb San Luqa għax huwa San Luqa bħalma nafu l-awtur tal-ktieb tal-Atti tal-Apostli. Fil-kapitlu 7 mill-vers 54 sal-vers 60. Meta semgħu dan ħassew kliemu jinfdilhom qalbhom u bdew jażżu sneinhom kontra tiegħu. Imma hu mimli bl-Ispirtu Santu bajnejh fis-sema ra l-glorja tal-Alla u lil Ġesu qiegħed fuq il-lemin ta' Alla. U qal ara qiegħed nara s-sema miftuħ u lil bin il-bniedem fil-lemin ta' Alla. Huma nfexxew jgħidu kemm jifilħu u jsoddu widnejhom imbagħad intefgħu fuqu l-kol f'daqqa kaxkruh il-barra mill-belt u qabdu jħaġruh. Ix-xhieda qiegħdu ħwejjiġhom f'riġlejn żagħżugħ jismu Sawl. Lil Stifnu qabdu jħaġruh u għaw jitlob u jgħid mulej Ġesu ilqa' ir-ruħ tiegħi. Imbagħad niżel għall-kubtejh u għajjad bleħenoli mulej toddulhomx dan id-dnub. U kif għalek miet. Mhux biss Stifnu jmut bħalli mgħallem bħal Ġesu, immekku ftit qabel ma jkaxkruh barra l-ħitan tal-belt biex iħaġruh u joqtluh, ekku Stifnu għandu din id-dera sabiħa, din il-viżjoni sabiħa tal-Kristu ħaj. Ra lil Ġesu qiegħed fuq il-lemin ta' Alla u jgħid espressament lis-Sinedrju ara qiegħed nara s-sema miftuħ u lil bin il-bniedem fil-lemin ta' Alla.
din is-silta mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli xtaqt naqraħilkom il għaliex veru mhijiex per se dera mod tekniku tal-Kristu rxoxt lil Stefnu, ma propju f'din il-viżjoni Ġesu jidher fil-glorja t'Alla. Bil-qiegħda fuq il-lemin t'Alla, bin il-bniedem fuq il-lemin ta' Alla il-Missier. U għal-Kristu ħaj. Dak Kristu li ġie mislub imma li wara 3 ijiem qam minn bejn l-imwiet. Wara 3 ijiem qam minn bejn l-imwiet. Din hija ekku il-verità li kontinwament ħarġet aħna nfittu fil-Vanġeli sinottiċi Mattew, Marku, Luqa u fir-raba Vanġelu San Ġwan. Hija l-verità illi ixandar San Pawl fil-kapitlu 15 tal-ewwel ittra tiegħu lill-Korintin. Ftakru li meta Pawlu jikteb lill-Korintin qegħdin daqs 20 sena wara il-qawmien minn bejn l-imwiet ta' Sidna Ġesu Kristu. Ekku, rrid jagħti risposta lil diversi domandi lill-ewwel insara tal-komunità tiegħu fil-belt ta' Korintu. U fost id-diversi domandi li kienu qed jagħmlu kien hemm domandi fuq il-qawmien minn bejn l-imwiet. Tinsewx kemm kienet diffiċli għal mentalità Griega illi taċċetta il-fatt tal-qawmien tal-ġisem mela qawmien korporali minn bejn l-imwiet. Sakemm il-Griegi kienu jitkellmu mill-hekk imsejħa l-immortalità tar-ruħ, ir-ruħ li ma tmut qatt. Hemmhekk forsi kien hemm kif jgħidu l-Ingliżi common ground. Imma l-idea tal-qawmien tal-ġisem, il-ġisem li jitħassar, ekku di ma tantx kienet tinżlilhom. Morru lura fl-Atti tal-Apostli, meta Pawlu jipprova jxandar l-aħbar it-tajba lin-nies miġbura fl-Arjopagu ta' Ateni malli semma l-qawmien korporali ta' Kristu mill-imwiet ma niżlidilhomx. U bil-polit li San Pawl qalulu fuq din il-ħaġa nisimgħuk darb'oħra fl-okba toħ jixxejjer kif ngħidu bil-Malti, ekku bil-polit qalulu fuq din il-ħaġa tant tibsa lihom biex jifhmuha u jaċċettawha nisimgħuk darb'oħra. Isimgħu issa l-Pawlu però illi jiġbor il-verità tal-qawmien mill-Vanġeli fi kliemu meta jikteb l-ittra lill-Korintin, kapitlu 15 mill-vers 1 sal-vers 11. Ħuti, irrid infakkarkom fl-Evanġelju li xandarnilkom u li jintom ilqajtu u li fih qegħdin iżommu sħiħ. Bih intom salvi bil-kelma li jien ħabbartilkom kemm il-darba żommuha jekk m'emmintux għal xejn. U x'allimhom Pawlu, isimgħu. Qabel xejn jien għallimtkom dak li tallimt jien. Jiġifieri li Kristu miet minħabba dnubietna skont l-Iskrittura. Difnuhu qam mill-imwiet fit-tielet jum skont l-Iskrittura. U der lil Kefa u mbagħad li 12 imder imbagħad lill-aktar minn 500 taħwa flimkien. Ħafna minnhom għadhom ħajjin sal-lum. Xi wħud minnhom raqdu u mbagħad der lil ġagbu u lill-apostli kollha. Fl-aħħar der lili wkoll wara kulħadd qisni twelid mormi qabel il-waqt għax jien l-inqas fost l-apostli u ma jistħoqlix nissejjaħ apostlu għaliex kont naħqar il-Knisja t'Alla. Imma bil-grazzja t'Alla jien dak li jien. U l-grazzja tiegħu fija ma sefetx fix-xejn għax tħabbat ħafna aktar minnhom il-koll. Għad li mhux jien, iżda l-grazzja t'Alla li hija miegħi. Ma sew huma u sew jien dan aħna xandarna u dan emmintu intom.
Ekku, il-qawmien ta' Ġesu Kristu mill-imwiet. Ekku, Pawlu jfakkar lil Korintin bħalma jfakkar lilna llum it-tradizzjoni ħajja tal-Knisja. Dak li l-Knisja għaddiet mill-bidu sal-ġurnata tal-lum, dik hija tradizzjoni ħajja tal-Knisja. U Pawlu jgħid, jien għallimtkom dak li tallimt jien, dak li ġie mgħoddi lili, din hija tradizzjoni ħajja. U mbagħad fil-qofol in a nutshell jgħidu l-Ingliżi jiġbor l-aħbar it-tajba. Kristu miet minħabba dnubietna skont l-Iskrittura, difnuh u qam mill-imwiet fit-tielet jum skont l-Iskrittura, u mbagħad Pawlu jitkellem id-diversi derijiet li ħafna minnhom huma mlaqmin fir-rakkonti li rreflettejna fuqhom fil-Vanġeli sinottiċi u fil-Vanġelu skont San Ġwan. Mela din kienet il-verità li dejjem xandret il-Knisja li Kristu bagħata għalina biex jaħlisna mid-dnub, ġie midfun u wara 3 ijiem qam minn bejn l-imwiet. U Pawlu għal darbtej ifakkarna bħalma għamel San Luqa dan kollu seħħ skont l-Iskritturi. Kien il-pjan tal-Alla li Kristu jgħaddi mid-tbatija, il-passjoni u l-mewt biex imbagħad wara 3 ijiem iqum b'ġisem glorjuż minn bejn l-imwiet. Interessanti però hawnhekk li Pawlu jitkellem minn dera li saret lilu fl-aħħar der lili wkoll wara kulħadd. Ovvjament hawnhekk Pawlu tafu xi qed jitkellmu fuq dik il-ġrajja li ssaħħ fit-triq ta' Damasku. Pawlu li jintlaqat b'dawl kbir illi kellu viżjoni, esperjenza intima tal-Kristu. Sawl għaliex qiegħed tippersegwitani, u mbagħad propju f'dik l-esperjenza dik id-dera ta' Ġesu illi esperjenza Pawlu propju il-ħajja ta' Pawlu tinbidel kompletament. Jara fissa illi l-imħabba tal-Alla tidher f'Ġesu. Ġesu li bata imma wkoll f'Ġesu li qam minn bejn il-imwiet. U propju għalhekk illi Pawlu jien u nilaqgħet miegħu biex nagħlaq din is-sensiela jgħid li dan huwa s-sies tal-fidi tagħna. Isimgħu Pawlu x'jgħid. Jekk Kristu mxandar li qam mill-imwiet, kif jgħidu xi wħud minnkom li m'hemmx qawmien tal-mejtin? Jekk m'hemmx qawmien tal-mejtin, anqas Kristu ma qam mill-imwiet. Imma jekk Kristu ma qamx mill-imwiet, firħa hi l-predikazzjoni tagħna u firħa wkoll hija l-fidi tagħna. Kristu verament qam minn bejn l-imwiet. Dan huwa s-sies tal-fidi tagħna. Ikompli Pawlu fil-vers 20 tal-kapitlu 15. Imma Kristu kien imqajjem tassew mill-imwiet l-ewwel fost dawk li raqdu. Din hija l-verità li qed niċċelebraw f'dan iż-żmien tal-Għid. Din hija l-verità li qed niċċelebraw aħna u nħejju ruħna issa wkoll għal festa kbira tal-Pentekoste. L-Ispirtu Santu li jwellet il-Knisja, imma l-Ispirtu Santu li qiegħed fina, dak l-Ispirtu ta' Ġesu li qajjem lilu minn bejn l-imwiet, imma aħna nemmnu u din hija t-tama li ma tqarraqx bina huwa l-istess Spirtu illi qed iqajjem il-ġisem tagħna mill-mewt biex mbagħad ingawdu l-għid ta' dejjem fil-ġenna. Insellmilkom.